konferenza tal-aħbarijiet fejn ser insegwu l-ftuħ tat-tielet flyover tal-Marsa Junction Project. Fissem il-kollegi tiegħi fih dan Infrastructure Malta nirringrazzjakom tal-li naqadtu magħna. Nisida nista lill-Inġinier Fredrik Azzopardi, uffiċjal kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, sabiex jintroduċi l-iżvilupp li se naraw illum, kif ukoll jispjega l-benefiċċji ta' dan il-proġett għall-eluf ta' persuni li ta' kuljum jivvjaġġaw minn hawnhekk. Grazzi ħafna tal-li attendejtu, onorevoli ministri, segretari parlamentari u kollegi, sindki u kollegi ta' Infrastructure Malta. U għet isaqsi ma kif wasalna sa' hawnhekk. Naħseb kulħadd jaf li bħala il-Marsa Junction hija l-iktar junction li jgħaddu vetturi minn ġa fiha. U għaldaqstant wara li 22 sena ilu anka kien responsabbli l-Ministru Charles Buħaġar u għalhekk ednilu anka jattendi magħna llum, kienu twaħlu it-traffic lights li għal dak iż-żmien kienu qed jaqdu il-bżonnijiet ta' traffiku li jgħaddi minn dawn il-ħawi. Imma ftit ta' snin ilu nħass il-bżonn li hemm bżonn isir xi ħaġa sabiex it-traffiku jiġi indirizzat. U mhux xi ħaġa li għal issir għal ftit żmien, imma xi ħaġa li isservi għal ħafna snin. U għal daqstant wara ħafna studji u wara ħafna biex ngħidlek traffic counts, eċċetera, instabet is-soluzzjoni ta' is-7 flyovers. U fil-waqt li ftit tal-ġimgħat ilu ftaħna l-ewwel żewġ flyovers, illum ser inkunu qegħdin niftu it-tielet flyover li għal min qed anke jismana il-benefiċċju tagħha ser ikunu li kull ġurnata ser ikunu min qed jgħaddi minn ġal din il-junction qed jifranka 692 siegħa ħin fi traffiku. Jiġifieri jekk naraw kull min jgħaddi hawnhekk kemm se jkun qed jifranka ħin u nodduhom kollha f'salt f'kull ġurnata kważi 700 siegħa. U dan xi fisser? Dan ifisser kollu benefiċċju fejn ikollna tnaqqis ta' emissjonijiet eċetera. Imma nikkonkludi ħalli ma ntawalx ħafna bħala proġett qegħdin inħarsu lejn it-tmiem tiegħu bħala flyovers nofs is-sena d-dieħla u bħala tmiem tal-proġett kollu l-aħħar tas-sena d-dieħla. Imma bħala Infrastructure Malta m'għandniex biss dan il-proġett, għandna diversi proġetti oħra, mhux biss fin-naħa t'isfel tal-pajjiż imma anke fin-naħa ta' fuq ukoll li kollha flimkien komplessivament kif anke wera fl-istudju ta' Gordon Cordina għal kull euro investiment qed nieħdu 7 euro in return. Għal daqstant huma proġetti importanti ta' benefiċċju għal kulħadd. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw lill-Inġinier Azzopardi għad-diskors tiegħu. Illum qed naraw it-tielet flyover li twal waħda tat-tip tagħha f'Malta, lesta sabiex tibda tintuża. Biex wasalna hawn Infrastructure Malta qiegħda tikkoordina ħidma li tinvolvi mijiet ta' ħaddiema minn awtoritajiet, kuntratturi u organizzazzjonijiet oħrajn. Se naraw issa filmat qasir li juri ftit minn dan ix-xogħol li kienet isir fix-xhur li għaddew. Propju meta f'Settembru li għadda ftaħna l-ewwel żewġ flyovers. Call me
Ammont ta' 70 miljun euro jiġi kofinanzjat mill-fondi Ewropej, speċifikament mill-Fond ta' Koeżjoni u mill-Faċilità nikkolleġġjaw l-Ewropa. Issa lil Dr. Aaron Farrugia, Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej u Dialogu Soċjali, u lil Dr. Edward Zammit Lewis, Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza, sabiex jispjegaw l-importanza ta' dawn il-fondi għall-iżvilupp tal-infrastruttura ta' pajjiżna. Nirringrazzjak insellem lil kollegi sħabi, Sintki u lilkom hawnhekk preżenti flimkien ukoll mal-ħaddiema ta' Infrastructure Malta. Il-ħidma tal-Gvern fl-aħħar żminijiet kienet ibbażata fuq żewġ pilastri. L-ewwel pilastru kien illi nħadmu u nsostnu nikkonsolidaw it-tkabbir ekonomiku illi pajjiżna esperjenza fl-aħħar żminijiet, imma t-tieni mbagħad illi ninvestu b'mod kbir ħafna fl-investiment ta' pajjiżna bl-investiment fl-infrastruttura biex din tlaħħaq mal-pass maġġel illi l-ekonomija Maltija kellha fl-aħħar żminijiet. U dan sar mhux biss bl-investiment tal-Gvern ċentrali mill-Fond Konsolidat, imma wkoll bil-Fondi Ewropej kif intqal ben tajjeb qabli. U propju l-investimenti li kienaw bil-Fondi Ewropej ta' 52 miljun waslu mill-Connecting Europe Facility u mill-fondi ta' koeżjoni. Jiena kburi ngħid illi bil-Fondi Ewropej mhux biss qed ninvestu investiment bla preċedent fl-infrastruttura tal-pajjiż, imma wkoll qed ninvestu iktar minn hekk fil-bidla fil-mentalità. Jiġifieri permezz ta' proġetti oħra marbutin ukoll ma' trasport qed ninvestu fit-tranzizzjoni fil-bidla fil-mentalità fejn jidħol trasport alternattiv. U nħares il-qudiem allura li mhux biss naraw fi żmien li ġej dan il-proġett jispiċċa flimkien mal-kollegi tiegħi sħabi, imma wkoll inżuru postijiet oħra marbutin ukoll ma' trasport u ma' infrastruttura biex inkomplu mixjin lejn din il-bidla minn din il-tranzizzjoni fil-trasport alternattiv illi għandna permezz ta' proġetti bħal huma il-proġett Smith u oħrajn. Ningrazzjakom u nawguralkom iktar ħidma. Thank you. Grazzi Sinjuri, l ħaġa nibda biex nirringrazzja lill-Ministru Ian Borch u kollega Krista Ġus u lil-Aaron kif ukoll il-ħaddiema kollha mill-kbir saż-żgħar li qed jaħdmu fuq dal-proġett. Proġett illi huwa mudell per eċċellenza ta' effiċjenza. Effiċjenza kemm għal dak li huma timelines illi jiġu rispettati u kważi kważi anka jitlesta qabel il-proġett it-timeline pjanat kif ukoll għal dak li huwa budgeting. Jiġifieri il-budgeting jibda ikun ippjanat u ma jinqabiss sal-aħħar tal-proġett. U allura nirringrazzjakom mill-aspett ta' trasport. Il-trasport ma jistax jittieħed bħala xi ħaġa biss ta' ministeru. Il-trasport u dak li joħroġ minnu hija xi ħaġa li huwa tal-Gvern. Huwa tal-Gvern anke f'ottika Ewropea fejn il-bieraħ stess il-Kummissjoni Ewropea għadha kemm fasslet dik li hija pjan hekk imsejjaħ the European Green Deal li parti minnu huwa t-trasport u l-emissjonijiet li joħorġu mit-trasport li huwa wieħed mill-ikbar kontributur illum ta' emissjonijiet illi għandna f'pajjiżna. U allura dan il-proġett ikompli jikkonferma id-direzzjoni tagħna f'dan il-European Green Deal li rridu nkunu hemm, irridu nagħmluh għax huwa tajjeb għal pajjiżna, tajjeb għal kwalità tal-ħajja, però nagħmluh ukoll b'effiċjenza u wkoll nitteppjaw fondi ġodda bħalissa għaddejja diskussjoni fuq livell Ewropew għal dak li jgħidulu l-Just Transition Fund, jiġifieri nagħmlu dak li hemm bżonn biex niġu biex nilħqu l-objettivi tal-Unjoni Ewropea, però wkoll ikun hemm fondi adattati u fondi speċifiċi għal dak li nkunu qed nagħmlu. Allura dal-proġett huwa proġett tajjeb għax jirrispetta 3 prinċipji bażilari li huma aċċessibilità u konnettività, ġifieri li għandek ekonomija li qed tikber, però ekonomija li tiġi sostnuta b'infrastruttura li iktar b'saħħitha, b'infrastruttura li hija iktar effiċjenti u iktar organizzata. Għandek it-tieni punt li huwa s-safety, is-safety għaċ-ċittadini tagħna, illi ċittadini isuqu u jkunu hemm f'toroq jgħixu l-ħajja tagħhom f'toroq aktar sikuru u aktar ta' livell Ewropew u dinji. It-tielet punt huwa l-ottika ambjentali. Tgħidli x'għandu x'jaqsam ottika ambjentali qed nagħmlu t-toroq. Iva għandu x'jaqsam għax toroq iktar effiċjenti għadu kemm semmiha wkoll l-inġinier
l-inġinierat sopparti jkun hemm trasport iktar effiċjenti u allura inqas emissjonijiet għal dak li huma anka waiting times li jagħmlu il-karozzi meta jkunu fit-triq. U allura dan huwa proġett importanti infrastrutturali id ma' dak li qal il-kollega tiegħi Aron fondi oħra mill-European Regional and Development Fund illi jaħsbu wkoll min-naħa l-oħra fuq modalità ġodda ta' trasport bil-baħar, monitoring aħjar ta' trasport. Dan kollu huwa l-proġett tal-gvern li rrid immexxi mill-qudiem u nagħlaq billi inkompli ngħid kemm importanti x-xogħol li qed isir li mill-budget ġdid tal-Unjoni Ewropea jekk imsejjaħ Multi-Annual Financial Framework 2021-2027 inġibu l-aħjar fondi biex daw il-proġetti jibqgħu sostnuti. Grazzi ħafna. Il-bini tal-ewwel 3 flyovers dan il-proġett beda f'Diċembru tal-2018. Ejjew naraw malajr f'64 sekonda it-trasformazzjoni ta' din iż-żona f'din l-aħħar sena. Il-ħidma ta' Infrastructure Malta f'dan l-akbar proġett li qatt sar fit-toroq Maltin tifforma parti minn impenn nazzjonali sabiex intejbu l-kwalità, is-sigurezza, is-sostenibilità u l-effiċenza tal-infrastruttura tal-ivvjaġġar f'pajjiżna. Nistieden issa lil Dr. Ian Borg, Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali, sabiex jagħtina aktar tarif dwar il-ħidma tal-Gvern f'dan il-qasam. Grazzi. Kollegi, Ministru Zammit Lewis, Segretarju Parlamentari, Aġusu Farrugia, Ex-Ministru, Perit Charles Buħaġar, Chairman u CEO ta' Infrastructure Malta, Sindki tal-lokalitajiet fil-madwar, Amministrazzjoni ta' Infrastructure Malta, Awtoritajiet oħrajn, Transport Malta, Planning Authority, Lands Authority u Amministrazzjoni tal-proġett għandek il-Supervision Team, il-kontrattur u ħaddiema oħrajn. Grazzi l kulħadd tal-li aċċettajtu l-istedina tagħna llum fuq xogħol li tant qed taħdmu fuqu intom. Qabel xejn tajjeb illi wieħed imur lura għal 22 sena ilu, 22 sena ilu predeċessur tiegħi il-Perit Buħaġar kellu problema ħafna ikbar għaliex lanqas kien hawn organizzazzjoni ta' traffic lights. Ġifieri inti kont tinżel minn Santa Luċija, tinżel minn Raħal Ġdid, tiltaqa' f'din il-ħolqa importanti tal-pajjiż u kulħadd jara minn se jċedi lil xulxin. Konfużjoni sħiħa. U hemmhekk ġew installati traffic lights. Il-traffic lights li għenu għal 22 sena, però kif kien maħsub minn dejjem mal-ħin kienu se jkunu huma nnifishom bottleneck ġdid. U kemm il-darba tkun nieżel min naħa tal-Kottonera u tibda tistenna minn qabel il-moskeja. Tkun nieżel min naħa ta' Santa Luċija u teħel qabel ir-roundabout. U tista' tibqa' għaddej kulħadd bl-esperjenza tiegħu meta jasal f'din iż-żona quddiem iċ-ċimiterju tal-Addolorata. Kien ilu jintqal illi ser isir proġett, ħafna ħsibijiet, pjanti. Aħna rajna li dan il-proġett iwettquh.
u qed inwettquh fi żmien rekord. Gburi li għandi tim jaħdem, tim li qed jaħdem fuq bosta proġetti mhux fuq dan biss. U gburi wkoll li sibna ħaddiema li qed jaħdmu lejl u nar fuq dal-proġett, għax dan il-proġett qed jinħadem b'mod differenti minn kull proġett ieħor illi sissa sar f'pajjiżna u spjega tajjeb fuq dan anke il-Ministru Summit Lewis kif qed inħadmu it-tempistika ta' dan il-proġett. Sentejn ilu biss hawnhekk kellna fabbriki, kellna ħaddiema li jirrapportaw għax-xogħol u jaħdmu f'dawk l-istrutturi li kienu kważi forma ta' roundabout kbira. Sena ilu biss bdejna nibnu dawn il-flyovers. U naħseb ħadd ma kien jimmaġina li sena wara nkunu hawnhekk qed niftħu strutturi bħal dawn u lejliet ftit ġimgħat u xhur oħra jitlestew is-seba' li huma. Da jkun ifisser bidla fil-mod ta' kif in-nies illi jgħixu jaħdmu jew iżuru s-sawt tal-pajjiż jivvjaġġaw. Ħattejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Mhux se jifqu iżjed għal 6, 7, 8 ġieli 12 minuta jistennew li jmisshom il-bozza l-ħadra. Però ħsibna fi żjed minn hekk. Faċċata tiegħi mhux biss qed nara l-Sindku ma qed nara wkoll Santa Lucia. Santa Lucia illi allura ħsibna minn qabel meta rajna li dan il-proġett ħajkun qed jimpatta fuq Santa Lucia. U naħsbu wkoll fuq proġetti oħrajn li hemm bżonn isiru lejn in-naħa tal-Kottonera u Raħal Ġdid u postijiet oħrajn. Għaliex dan huwa kurutur illi l-interventi tiegħu jridu jsiru fil-forma ta' katina waħda wara l-oħra. U jekk nibdew mexjin minn hawn lura, allura għandek Santa Lucia, għandek il-proġett tal-Marsa, għandek Triq Aldomoro illi bdejna sentejn ilu u rajna kif dik ħadet 10 korsiji l-iktar triq wiesa fil-pajjiż, 6 korsiji fuq naħa u 4 fuq naħa oħra. Jekk tmur aktar kmieni, il-Marsa Hamrun Bypass, il-proġett fażi numru 1 lestiet, fażi numru 2 bdiet fil-ġimgħat li għaddew diġà qabdet ritmu tajjeb ħafna. Immorru iżjed l-isfel. Il-proġett li lestejna matul dan is-sajf fuq il-bridge fuq il-wied tal-Imsida Regional Road. Hemmhekk ukoll għamilnieh 6 korsiji biex nindirizzaw il-bottlenecks. Il-Kappara Junction illi kien ukoll dan il-gvern illi lesta proġett li kien ilu maħsub għal 20 ta' snin. Iżjed lura, il-proġetti li ħabbarna, proġetti bżonjużi ħafna ġewwa St. Andrews. Numru ta' interventi li bħalissa qegħdin quddiem l-awtorità tal-ippjanar sabiex jitlestew. U tmur iżjed lura il-Coast Road. Jiġifieri dan huwa l-iktar kurutur importanti fil-pajjiż. Għal dan ħdimt qabel u issa qed jagħmlu biċċa xogħol tajba Aaron u Edward fuq fondi Ewropej jikkwalifika perfettament għaliex huwa kurutur importanti illi allura akkwistajna fondi Ewropej għalih u magħhom jiġu wkoll numru ta' obbligi xejn inqas iż-żmien. Iż-żmien li qed jiġi rispettat minn Infrastructure Malta u mill-kuntratturi li qed jimplementaw. U allura proġett li qed jitlesta qabel iż-żmien. Aħna kellna nkunu hawnhekk fl-aħħar ta' Jannar. Aħna għadna fl-ewwel nofs ta' Diċembru. Żgur li ma konniex imdorrijin nassistu għal ftuħ ta' proġetti bħal dawn daqstant bikrin. Kif qal l-Engineer Support Infrastructure Malta li ilha sena waħda biss imwaffqa lestiet 14 proġett fil-ġimgħat li għaddew. Bosta proġetti jekkux il-Marsa Hamrun, jekkux tal-Balal, jekkux Buqana, jekkux toroq bħal ta' Ċawsli u nistgħu nibqgħu insemmu inkluż hawnhekk Vjal Ħalluqa Santa Lucia u Vjal Ħalluqa Ħal-Qormi. Proġetti ambizjużi li għandna qudiemna, inħares il-qudiem illi fil-ġimgħat li ġejjin naraw il-pjanti li l-hom id-dizinjati mis-sittinijiet jirrealizzaw ruħhom, is-Central Link Project. Oħrajn bħal Greek Project ta' l-Imsida, kif ukoll il-diversi interventi li qed nagħmlu għal min jażel illi jimxi, min jażel li jivvjaġġa bir-roti. Għandna numru ta'
bridges illi qegħdin jinbnew jekkux bla tal-bajda jekkux il-Gudja u oħrajn anke f'din iż-żona. Minna ftit ieħor huwa l-aħħar tas-sena. L-aħħar tas-sena jfisser li din is-sena Infrastructure Malta ħadd tkun ħawlet 6,700 siġra b'investiment ta' €1,000,000. Il-kritika naċċettawha, però rridu nfakru li din l-entità sal-aħħar ta' dis-sena mhux ħadd tkun tkellmet, mhux ħadd tkun kitbet fuq is-social media kemm għandna bżonn siġar, ħadd tkun ħawlet dawn imħawlin u qed jitgawdew għaliex iridu nkomplu nħaddru l-infrastruttura tagħna. €110 miljun fuq toroq residenzjali, iktar minn mit-triq tlestew, għandna madwar 290 triq residenzjali ikkontrattati u iktar minn mit-triq rurali oħra illi tlestew. Dawn huma l-ewwel riżultati tal-ewwel sena ta' Infrastructure Malta. U naħseb illi allura għandna biex inkunu kburin, għandna biex inkunu ottimisti għaliex dan il-pjan fadallu 6 snin oħra u se nkunu qegħdin naħdmu sabiex nirrealizzaw. Nixtieq nirringrazzja mill-ġdid l-amministrazzjoni ta' Infrastructure Malta, CEO b'mod partikolari l-Enġinier Azzopardi, iċ-Chairman u l-Bord tad-Diretturi, l-amministrazzjoni u l-istaff tekniku u l-ħaddiema kollha, l-awtoritajiet l-oħrajn illi ħadmu fuqha. Mod partikolari dik li kienet qabel responsabbli wkoll minn proġetti bħal dawn Transport Malta u li tgħin illum sabiex tassisti fid-direzzjoni u l-manager ta' traffiku, l-awtorità tal-ippjanar u l-awtorità tal-artijiet illi b'mod intrinsiku ma marbuta ma' proġetti kapitali bħal dawn u dawk kollha li kontribwixxew il-ħaddiema tal-kontratturi tal-project management u xejn inqas lil dawk illi jiena nifhimhom ħafna għax kont fil-pożizzjoni tagħhom ukoll lis-sindki u l-kunsilliera illi iħabtu wiċċhom mar-residenti illi sakemm jaraw il-proġett lest bir-raġun ikunu qed jesperjenzaw numru ta' inkonvenjenti. Nara qudiemi sindku ta' Santa Luċija, sindku ta' Marsa, tara ħaġdid mhux qed narah, però ċert illi jingħaqad magħhom fil-kummenti illi kemm il-darba jkissru l-mobile bir-raġun għaliex il-residenti tagħhom ikunu qegħdin ibatu minħabba xi inkonvenjent jew ieħor. Illum jistgħu japprezzaw ir-riżultati u m'għandix dubju li l-Marsa project ħajkun qed iħalli effett importanti fil-ħajja tan-nies u l-kullana li ħadd itlesta bil-mini ta' Santa Luċija. Grazzi lil kulħadd u naħseb illi il-proġett issa jista' jibda jiġi utilizzat mill-vetturi li ser jibdew jgħaddu minn hawnhekk u nitfu darba għal dejjem peritbu ħaġar it-traffic lights illi kontu installajtu sabiex solvejtu l-sfida għal numru ta' snin u li issa qiegħda tiġi apprezzata b'dan il-proġett b'mod permanenti. Ringrazzjakom. Nirringrazzja lil Dr. Borċ għad-diskors tiegħu. Bħalissa madwar 200 metru bot minn hawnhekk fi triq Aldamoro qegħdin inneħħu l-barrikati sabiex din il-flyover ġdida tinfetaħ għall-użu tal-pubbliku.
issa qed naraw kif dawk li jkunu ġejjin minn triq għal Domoro fid-direzzjoni lejn Santa Luċija u triq tal-Balal minflok tal-Barrani, skużawni, minflok jgħaddu mit-triq ta' dejn l-ex shipbuilding u jifqu fit-traffic lights qed jibqgħu għaddejjin minn fuq il-flyover direttament għal Vjal Santa u jintfew. Uffiċjali Port Malta bħalif dawn it-traffic ħarda jibdew jiżarmaw. Hawnhekk fl-1997. Dak iż-żmien kienu jgħaddu ħafna inqas karozzi minn hawnhekk. Matul is-snin li vjaġġar minn dawn iż-żoni kompla jiżdied, iżda s-sistema ta' traffic lights baqgħet kif kienet. Dan wassal biex żdied mod sostanzjali l-ħin tal-ivvjaġġar għal dawk kollha li jivvjaġġaw minn u lejn in-nofsinhar ta' Malta. Fix-xhur li ġejjin, Infrastructure Malta se tkompli dan il-proġett. Tiftaħ 4 flyovers oħra u tintroduċi wkoll sistemi aktar siguri u aktar komdi għall ivvjaġġar f'dawn l-inħawi, bil-mixi, b'tal-linja jew bir-rota. Il-proġett kollu mistenni jkun lest sal-aħħar tas-sena d-dieħla. Mill-ġdid nirringrazzjaw lil ħaddiema kollha li qed iwettqu dan il-proġett. Infrastructure Malta tirringrazzja wkoll il-pubbliku għall kooperazzjoni waqt li jkunu qed jitwettqu proġetti bħal dawn. Grazzi tal-li segwejtu din it-trasmissjoni u l-kumplament tal-jum it-tajjeb u awguri għal militħini u sena ġdida mimlija paċi.